Il-Kap tal-Oppozizzjoni Simon Busuttil kompla jattakka l-ħidma tal-Gvern f'diversi oqsma. F'diskors fil-kazin Nazzjonalista tal-Mellieha Busuttil tenna l-oġġezzjonijiet tiegħu għall-proġett tal-Power Station tal-Gass, proġett li permezz tiegħu se joħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma minn dan ix-xahar. U aħna ser noġġezzjonaw għalih. U noġġezzjonaw bil-qawwa kollha. Bil-qawwa kollha. Din tista' tkun fatali għal ħafna u ħafna nies. Dan l-espert qal illi anki d-djar saħansittra jiġġarfu il-ħitan tagħhom. Imma da ġen. Fil-Mellieha tkellem ukoll dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment fejn skontu l-impressjoni internazzjonali ta' Malta hija hekk. Pajjiż li qed inbijaw iċ-ċittadinanza lil nies illi għandhom xi ħaġa x'jaħbu biex iridu ċittadinanza ta' pajjiż ieħor. Il-programm huwa approvat mill-Kummissjoni Ewropea u l-imsieħba soċjali qegħdin jiddiskutu x'se jsir bil-flus. Iżda Busuttil għadu jsostni hekk. Toġobna l-iskema llum le, u aħna ma konniex nagħmluha hekk. Tkellem ukoll dwar il-ħidma tal-Gvern fejn tidħol il-korruzzjoni. U llum f'pajjiżna għandna korruzzjoni aċċettata bil-barka tal-Gvern. Busuttil qal dan meta kien qiegħed jitkellem dwar il-każ ta' serq mill-smart meters. Brabta ma' dan il-każ diġà ntbagħtu żewġ persuni l-ħabs. Min gawda se jkollu jersaq il-qudiem, iħallas dak li seraq flimkien ma' penali kif ukoll jipprovdi informazzjoni dwar dan is-serq. Intant fil-waqt li kien negattiv ħafna mid-diskors tiegħu dwaru nnifsu Busuttil qal hekk. Sibt lil kulħadd għadu jafni, lil kulħadd jilqani, lil kulħadd jirrispettani.